It-tlet kelliema prinċipali tal-Partit Laburista dwar l-ekonomija u l-finanzi illum indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet fl-isfond ta' dikjarazzjonijiet tal-Gvern li pajjiżna ħareġ minn reċessjoni ekonomika. Carmenu Vella sostna li mill-lat finanzjarju għandna problema strutturali serja u li mill-ħażin sejrin għall-ar. Il-problemi bid-dejn u d-deficit qegħdin ikomplu jikbru filwaqt li l-credit rating ta' pajjiżna għadu negattiv. Saħansitra f'Ġunju ta' din is-sena pajjiżna kien diġà qabeż dik li kellha tkun il-mira tad-dejn għall-2014. Qal li l-parti kbira tad-dejn li għandu pajjiżna llum sar taħt il-Gvern Nazzjonalista immexxi minn Gonzi PN. Dejn li fuqu kuljum inħallsu il-miljuni f'interessi. U din dan kollu l-Gvern qed jara biss kif ser jirbaħ il-ħin. U l-Gvern illum dak li qed jagħmel, dak li għandek iddaħħal fil-futur ejja ndaħlu kollu llum. Dak li trid tħallas illum id-deferiħ u jħallsu ta' warajk. Aħna meta naraw dis-sitwazzjonijiet nistaqsu lil dan il-Gvern ukoll, nistaqsu lil Ministru, isma' inti kont kapaċi tiddejjen u biex tiddejjen kapaċi ħafna. Issa, il-pjan tiegħek biex jitħallas dan id-dejn. Fej qiegħed? Ċazman ġon minnaħa tiegħu iffoka fuq l-ekonomija qal li minkejja l-numri jafu juru li ħriġna minn reċessjoni, il-familji u l-investituri qegħdin juru mod ieħor. Il-paga u n-nefqa tal-familji naqset kif seħ bl-investiment barrani li ħadaq għal-isfel. Dan fil-waqt li l-prezzijiet baqgħu dejjem jolew, inkluż dawk tal-ikel, tas-servizzi tas-saħħa u l-fjuwil. U aħna rridu il-Gvern inaqqas il-burokrazija, il-Gvern inaqqas l-ispiża tiegħu, il-Gvern inaqqas l-ineffiċjenzi tiegħu, ħalli s-settur privati kollu dak in-nifs kollu, dak il-ftuħ kollu, ħalli nħalluh jaħdem. Dik hija l-politika tal-Partit Laburista, settur privat li jaħdem u familji li ma jkunux mafusin b'inflazzjoni li hija foslu għala fl-Unjoni Ewropea. Edward Cicluna sostna li Malta trid titgħallem mill-inkwiet ekonomiku ta' pajjiżi ġirien tagħna. Dan nagħmluh billi nikkontrollaw id-dejn u d-deficit li kien il-kawża ewlenija għall-inkwiet kollu li għaddew minnu dawn il-pajjiżi. Irid ikollna wkoll trasparenza u onestà assoluta fl-istatistika li tinħareġ fuq il-finanzi tal-Gvern u mhux inħallu lok għall-abbużi u l-lob bin-numri. Pajjiżna qiegħed fiż-żona euro u għandna l-Kommissjoni responsabbli wkoll u jiena naħseb illi ta' min u jiena se nagħmel l-almu tiegħi kollu illi nżommu l-Kummissjoni responsabbli li dawn il-deficits u dawn il-statistika li qed joħorġu huma reali u ma jinniġux ikun hemm xi sorpriżi pereżempju wara l-elezzjoni.